Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Ruħ Pawlu, Mary u Toni Vella. Illum il-Knisja eżjes tagħmel il-festa ta' San Lawrenz, id-Djaknu San Lawrenz. Id-Djaknu huwa dak li jaqdi. San Lawrenz qadi l-Knisja mhux biss bl-imħabba u l-ħeġġa li kellu għal foqra, u propju kien nawdi l-foqra minħabba fihom li huwa wkoll isofri il-martirju. Ejjew nitolbu il-Mulej Alla biex aħna wkoll nitħeġġu b'dak in-nar ta' mħabba, mhux dak in-nar li ħaraq il San Lawrenz, imma dak in-nar li kebbes il-qalb ta' San Lawrenz lejn Alla, li wasal biex jagħti ħajtu totalment. Hekk kemm xi ħaġa sabiħa San Lawrenz jgħallimna iżbuħija li nitalmu naqdu lil xulxin. Għax meta jien naqdi lill-ieħor, hemmhekk jien ma rridx inkun imbuttat minn sempliċi simpatija għax miskejn, għax għandu bżonn, imma rrid inkun imbuttat għax fl-ieħor, fil-fqejr, fil-batut jiena nara iġbija ħajja ta' Kristu. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna ejjew nitolbu maħfara lill-Alla. Partikolarment hekk dalgħodu nitolbuh ta' meta aħna ħarisna aktar lejn lilna nfusna milli lejn l-ħtiġijiet ta' ħutna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int ħeġġiġ bimħabtek lil San Lawrenz, għaddej kbir u fidil fil-Knisja tiegħek li kiseb il-glorja bil-martirju. Għamel li nożżu dak li huwa ħabb u nimxu fuq it-tagħlim li huwa tagħna bi bnejk Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien dan ngħid, min jiżra ftit jaħsad ftit, u min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidhirluhu mir-rajħ. Mhux fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla jħobb lil min jagħti bil-ferħ. Alla mbagħad għandu l-ħila ifawwarkom b'kull xorta ta' barka. Hekk li dejjem u f'kollox ikolkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub, huwa qassam bil-kotra u tal il-fqar. Il-ġustizzja tiegħu tibqa' l dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih liż-żerriegħa u l-ħobs għall-ikel. Jagħti u jkattar iż-żerriegħa lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom. Il-kelma tal-Mulej, roddu ħajr lill-Alla. Għas-salmi responsorjali nwieġbu, ħin il-bniedem li jħennu jislef, ngħidu flimkien, ħin il-bniedem li jħennu jislef, ħin il-bniedem li jibżam il-Mulej, li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek, ngħidu. Ħin il-bniedem li jħennu jislef, tajjeb il-bniedem li jħennu jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa.
Għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel, għal dejjem tibqa' t-tifkira tiegħu ngħidu. Ħin il-bniedem li jħennu jislef, xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama tal-mulej. Qalbu qawwija m'għandux min jibża sa ma jara mxejjen l-għadu tiegħu ngħidu. Ħin il-bniedem li jħennu jislef, iqassam u jagħti lill-foqra. Għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu rasu merfuqa bil-ġieħ ngħidu. Ħini il-bniedem li jħenn u jislef, nqumu bil-wif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam imma jkollu d-dawl tal-ħajja, jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Tassew, tassew ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hija tibqa' weħida, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifa, imma min jobgħod lil ħajtu f'din id-dinja iħarrisha għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini u għandu jimxi warajja u fejn inkun jien hemm ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili il-mulej jagħtih ġieħ. Il-kelma tal-mulej. Min iħobb il-ħajtu jitlifa u min jobgħod lil ħajtu isiba, iħarrisha għal dejjem. Infatti il-jum tal-martirju mhux biss ta' San Lawrenz imma ta' kull qaddis. Il-Knisja ma sejjaħlux il-jum tal-martirju imma Dies Natalis, il-jum ta' twelid fil-glorja tas-sema. Ek dan il-Vanġelu jurina eżattament il-mulej Ġesu x'inhi l-ħajja. Il-ħajja hija qotja. Ħini l-bniedem li jħenn u jislef edna fis-Salm. Din hija l-garanzija, trid tkun tħieni, trid tkun bniedem ta' qalb miftuħa, bniedem li lest li tinsa lilek innifsek biex tgħin lill-oħrajn. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna, dawn l-eżempju hekk kbir ta' San Lawrenz, il-qaddej tal-Knisja, għax hekk tfisser il-kelma djaknu. Ejjew inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej sabiex il-Knisja tippreżenta ruħha quddiem id-dinja dejjem aktar ħielsa minn kull rabta tal-ġid tal-art. Nitolbuk mulej biex bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek inti timla lil qalbna u tatina għajnejn li naraw preżenti fil-foqra ta' żminijietna. Nitolbu sabiex l-ordni tad-djakonat inissel fl-insara ħafna imħabba għal qadi tal-aħwa u l-persuni fil-bżonn. Nitolbu sabiex mis-sem tagħna f'din l-Ewkaristija nitalmu ngħixu mhux għalina nfusna imma għal mulej billi noffru ħajjitna lil ħutna. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija
Birek mulej u qaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil daw kollha li jduru bihom. Nitolbu. U Alla, int ħeġġeġ lil San Lawrenz bimħabba kbira għalik u għall-aħwa. Kebbes fina il-koll in-nar ta' imħabtek biex inħobbu u naqduk f'ħutna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Inresqu quddiemek mulej l-offerti tagħna fil-ferħ tal-festa ta' San Lawrenz biex fit-tieba tiegħek ilqaħħom u għamel li jkunu għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex San Lawrenz ħan martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-għamejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu il-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn tal-ħolqien kollu. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof ta' Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San Lawrenz u l-qaddisin kollha tiegħek li jgħixu fil-ħbiberija sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu li tiġi fostna s-salta ta' Alla u dan iseħħ billi aħna ninsew lilna nfusna u niftħu qalbna għal Alla u għal ħutna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna u nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li treħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li treħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li treħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
nitolbu. Issa li tmajtna b'don qaddis tiegħek fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex dawn il-misteri li aħna għaddejja tiegħek iċċelebrajna fil-festa ta' San Lawrenz ikatrulna il-frott tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Nixtieq infakkarkom li nhar il-ġimgħa lejliet Santa Marija kif ilu jsir għal dawn l-aħħar kważi 23 sena naħseb sejra issir il-velja tal-Assunta. F'dawn is-snin kienet issir barra fuq it-suntier u għalija kienu jipparteċipaw jieħdu sem numru kbir ta' fidili, nies, pellegrini, jiġu anke saħansitra minn Malta. Is-sena minħabba dawn iċ-ċirkustanzi li ninsabu fihom ħsibna biex inħarsu anke is-saħħa ta' xulxin il-velja ma hijiex se ssir barra fuq it-suntier biex hekk ma niġbrux il-folol f'post wieħed. Imma sejra ssir ġewwa fis-santwarju bil-postijiet limitati. Bl-istess regolamenti li jitolbu l-awtoritajiet tas-saħħa, ġifieri rridu nkunu libsin il-maskra, il-visor u fl-istess ħin inżommu id-distanzi fuq il-bankijiet kif qegħdin imqasmin. U għalhekk min beħsibu jiġi nħeġġu biex jaħseb kmieni għax meta jimtlew il-postijiet tal-Knisja imbagħad wieħed ma jkunx jista' jidħol. Però għall-benefiċċju ta' kulħadd biex ħadd ma jħossu esklus, il-velja sejra tixxandar dirett fuq TVM2 kif ukoll fuq Radio Marija. Imbagħad fil-10:30 ta' bil-lejl wara l-velja tibda adorazzjoni li tibqa' sejra sa nofs il-lejl biex f'nofs il-lejl issir il-quddiesa tal-festa ta' nhar Santa Marija. Il-quddies imbagħad nhar Santa Marija is-Sibt ikun bħal dak tal-Ħadd. Jiġifieri fis-6:15, 8:30, 10 u 11:15 filgħodu imbagħad filgħaxija quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Il-quddiesa li s-soltu ssir fuq l-għolja ta' minħabba dawn iċ-ċirkustanzi ma hijiex sejra ssir. Sa dan it-tant qed nitlob l-għajnuna min jista' biex għada fis-7 ta' filgħaxija wara li tintemm il-quddiesa tenuna biex nagħmlu l-aħħar ħasejl tal-Knisja għall-festa ta' Santa Marija kif ukoll l-aħħar tindejf fil-kappella li sejra tiġi tkun inawgurata propju nhar il-festa tagħha, il-festa tal-Assunta. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu flimkien tliet Ave Marijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.